Servilkom nilqawkom għal edizzjoni oħra tal-programm Tiru. Grazzi ħafna tal-li għal darbohra f'dan il-ħina ziltu li segwu l-programm. Grazzi li l-ħaddima kollha illi qegħdin jagħtu semhom illum ukoll biex inkunu nistgħu nwaslulkom dan il-programm għax jien hawnhekk ovvjament ma nkunx waħdi. Grazzi wkoll lill-mistednin illi ser ikolli minn issa sal-ħin tas-6:10 u grazzi lilkom illi se tipparteċipaw ukoll meta jkollna il-kompetizzjonijiet. Grazzi l-dawk li riklamaw magħna ukoll bħalma ngħidilkom dejjem importanti li intom tagħtu l-appoġġ tagħkom lil dawn in-nies illi appoġġaw l-istazzjonijiet tagħna. Ser ikollna magħna minn hawn ftit ieħor lil Mateus Grasso, dak illi kulħadd jgħidli dik id-daħqa tiegħu twassilna ħafna messaġġi. Ser ikollna magħna il-kandidati għal kunsilli lokali, se jkollna magħna lil Josef Kuxkiri minn Ħamrun, Doris Borċ mix-Xajra u Joe Vella minn Santa Venera, daw ser ikunu magħna żjed tard. U ser ikollna magħna wkoll il-Leltina Bela li huwa l-kap tat-taqsima tar-riklami, ser intellaw illum ir-rigal tal-kompetizzjoni tal-mument. Joyce Kallus nitkellmu magħha dwar it-trobbija tat-tfal, it-trobbija pożittiva tat-tfal. U il-kandidat huwa membru parlamentari, però huwa wkoll kandidat għall elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew, David Stellini. Però issa se nibdew ftit fuq ġismu tranquilla naqra, fuq nota tranquilla. Bis-serjetà. Bis-serjetà qed jgħidli. Nilqa' miegħi Mateus Grasso. Grazzi tal-istedina. Kif inti tajjeb? Eżatt, rajtuha. Diġà beda jitfa' dik il-pożittività lit-telespettaturi. Jew in-nelħ se jaħlu li trid. Ma nafx jew kif jara lili. Naħseb kif jara lili taqbdu d-duqqaqa. Ismani ħan nitkellmu naqra x'issa xorta ħan nitkellmu bis-serjetà vera. Inti għamilti din il-mistoqsija. X'titma' lil moħħok huwa aktar importanti milli x'titma' lil ġismek? Normalment, iva, fil-ma sens. Mela, ejja ngħidu, ħanitfaħħa kollox fuq illum kemm jista' jkun Luis. Li jiena ngħid jiena bniedem oħxon. Jekk nagħti label li l-nifsi, għalhekk bdejt niċċajta miegħek l-ewwel fuq il-labels qabel ma bdejna. Jekk nagħti label qed għalli ħoxna bejnietna. Vera. Mhux qed niċċajta. Vera mhux vera? Il-provi, grazzi. Jekk tajt label li l-nifsi jiena, awtomatikament qed nitma' lil moħħi illi jiena hekk. Mela, u di biex immur mill-ewwel għall-punt. Kif ħataffetwana? Luis, sabu illi meta aħna ngħidu li aħna mod u mhux ieħor, moħħna ħajjilha b'ċertu logħba biex jgħidilna għandek raġun. Mela pereżempju, jekk jiena ngħid li l-nifsi jiena oħxon, anka il-behavior tiegħi ħatkun ta' persuna li hija kbira. Mela pereżempju, bla marrit ħanfittex aktar noqgħod bil-qiegħda, ħanibda narani fil-mera narani akbar milli jien, etc. Allura nintelaq flok jekk moħħi qiegħed jaħseb illi jien ħoxna ma nistimulax ruħi u ngħid isma' ħanagħmel xi ħaġa. Normalment le, għax in-negattività ma tistimulakx. In-negattività kważi qisha tbeżżak u tifriżak. Ma nafx ġratlekx u naħseb illi minn qed jarana ġieli ġratlu. Jien kollox ġrali. Illi meta tkun għaddej minn żmien ieħor, anke minn żmien ta' biża' qisek ma jkollok aptit xejn, tkun qisek il-mitlufa. Għax il-biża' tipparalizzak. Issa, jekk inti anke dik ċertu negattività qed insemmu aħna fuq każ ta' xaħam pereżempju, il żajtina ħoxna ta' dik l-istima, normalment inti ħadd tħossok aktar debboli biex tagħmel bidla. Minnaħa l-oħra, laqbadna ma' dan il-label partikolari. Jekk jiena ngħid isma' jiena kont ħoxna, illum hija l-ewwel ġurnata tiegħi tal-proċess tiegħi biex inkun fit. Jiena llum bdejt il-proċess tiegħi bħala persuna fit. Tajt label ġdid. Dan min jidħol għas-sekondarja, Luis, joħroġ bit-tir, sorry, illi joħroġ bil-school leaving certificate below levels. Imma billi hija l-ewwel ġurnata tal-Form 1, xorta l-istudent huwa persuna tas-sekondarja. Avoli għadu ġurnata waħda, ma jgħidx jiena tal-primarja, le jiena sekondarja issa qiegħed. Aħna l-istess ħaġa rridu ngħidu. Kont primarja, milok kont ħoxna, illum hija l-ewwel ġurnata tiegħi bħala persuna fit. U di kif ħatejna, Luis? Illi meta aħna nagħtu label ġdid lilna nifusna, ħannibdew nfittxu bla ma nafu. Il-konsċenza, s-subconscious, sorry mhux il-konsċenza, s-subconscious tant huwa b'saħħtu, il-moħħ, tant huwa b'saħħtu. Il-moħħ jaħdem b'dak li nġaluh jaħdem aħna. Jaħdem u dak li ngħidulu jfittex. U dak li ngħidulu illi aħna da ġieli tarament tgħid ara di x'mixja għandha ta' kesaħla.
biex għandax titkessaħ. Di fija triplu tiegħi. Di per eżempju jien naf għandha xara d-doċ għara kemmi konfidenti. U wara jien għax għandi sufa wara widnejja qed iddejjani u qed naħseb li kulħadd qed ħares lejja ħabba dik is-sufa. Għax dan inti x'temmen inti? Dik il-persuna temmen li hija persuna. Naħseb l-iktar ħaġa importanti. Il-label li tagħti lilek innifsek. X'temmen inti fuqek innifsek. Kieku jiena persuna jtina persuna mistħi, tgħid mhux ħadd istidin il-Louise u ngħidilha iva jiena mistħi, jiena m'għamux fuq television. Imma xi ngħid persuna li kapaċi nlablab u li l-sieni m'għandux tarf. Għala mmur fuq. Mux għax tħossok? Mux għax tħossok. Tħoss il-fis għal blejsi. Għabbat il-ċajt. ċajta kienet. ċajta kmani. Għax importanti. Kiku jena mandirx self-esteem u konfidenza fija. Ma tasarx. Ma tasarx. Ma tasarx li Anzi, u eżempju tajjeb, ma jena nħossa. Anyway, issa, li kont qed ngħid ukoll huwa illi meta jiena tajt label li nifsi li din hija l-ewwel ġurnata tiegħi bħala fit, jiena ħanibda nfittex il-behaviors dak li persuna jagħmel li huwa bniedem fit. Mela qabel kont inqis ruħi mal-ħoxnin, naġixxi bħal ħoxnin. Issa ħanibda naġixxi bla ma naf għax dak qed nitmal il-moħħi. Ta' persuna fit, mela persuna fit tagħmel eżerċizzju regolari, tikol ikel u mhux ieħor, mhux ma tikolx ta'. Hawn tendenza żbaljata ħafna. Persuna fit mhux tal-li ma tikolx, tal-li normalment tikol aktar minn persuna li mhijiex fit. Imma t-tip tal-ikel huwa differenti. Ok? Mela jiena ħan nixrob aktar ilma, jiena ħan norqod aħjar, jiena ħan qum iktar enerġetika, eċetera. Għax issa dħalt fil-familja, dħalt il-label tal-fit. U tal-istess ħaġa. Għaw min jiena niltaqa' anke ma' nies li forsi huma daqsxejn ikbar fl-età. Jiena ignoranta, jiena ma nafx, jiena t-teknoloġija mhux ta' żmieni. Mela jekk inti tajdak it-timbru, inti awtomatikament għalaq qbieb. Musir nexxilek xejn. Ej, għax inti qed tgħid jiena m'iniex kapaċi. Għaw ipnotisti anke li ġew Malta illi jgħidulek jekk inti mort hemmhekk biex taqta' sigaretti, imma għax batuk mhux min jeddek m'intix ħataqtagħhom. L-istess ħaġa, min ipejjeb hawnhekk ħanappella naf li hawn żgur min qed jismana u jixtieq illi jaqtagħhom, jekk inti tajt jiena smoker, mela jiena impejjeb faqqajt label. U dak il-label minħabba fih tkun diffiċli aktar li inti taqta' sigaretti, għax moħħok ħajjejt jiena smoker, kif ħanaqta' sigaretti? Kemm ikun aħjar minn flok li tajt jiena ġieli ħadd sigarett. Mela issa kienet għażla tiegħi. Ġieli ħadtu, ġieli le. Mela jekk jiena rrid naqtagħhom, irrid ngħid jiena ġieli ħadd sigarett, hemmhekk m'intix qed tikdeb. Imma mhux li jiena smoker, mhux li faqqajt dik il-label, għax dik il-label biex tinqala minn magħha hija diffiċli. Bħalma hija diffiċli tinqala mill-label li jiena ħoxna. Għax inkella ħatibqa' taġixxi, qed nużajk qed titkellem strejta, tibqa' taġixxi ta' persuna li hija kabbarija. Meta titmal il-ġismek, m'intix titmal moħħok ukoll ma jaħdmux ħaġa waħda? Mistoqsija tajba li Freddy għax Freddy għamilha l-kameramen tagħna. Kameramen mistoqsija tajba. X'titmal il-ġismek ħajaffettwalek moħħok. Mela pereżempju, meta tikol ċertu ammont ta' zokkor, inti ħatħossok qisek ħaj għal ftit sekondi qabel ma normalment jerġa' jaqbdek il-ġuħ. Għax dak li jidru l-livell ta' zokkor fid-dem ħajitlaf saltu ħajinstabat. Waħda. Meta inti tikol ikla pereżempju tokkupak ħafna, ġismek jibgħatek torqod għax għajjien għandu ħafna xi digestja, okej? U biex tiddigestja jibgħatek torqod. Iktar ma tkun ikla kbira ma nafx tiġrilek x'iktar titħeddel Louise. Alright, forsi m'intix indurret ikol ħafna, allura forsi ma tkunx taf eżatt, imma forsi minn qed jarana jifhem li iktar ma tkun ikla kbira. Issa sodda qed nara m'għandi btit nagħmel xejn għax kien hemm ikla kbira. U hemm ċertu ingredjenti, sfortunatament super proċessati, ħafna zokkor, ħafna xaħmijiet u hekk, illi wkoll ma jħallukx tiffunzjona sew. Illi flok ma jtuk l-enerġija għal moħħok u għal ġismek jislowjawk, jew jibatuk torħod. Ikel li huwa mimli nutrienti, mimli vitamini, mimli minerali, huwa mimli ħajja. Mela l-frott, il-ħaxix, speċjalment qed nirreferu għal ġast żewġ eżempji, dawk huma mimlijin ħajja. Fihom l-ilma, fihom il-vitamini, fihom il-minerali, mela lilek ħajatuk il-ħajja. Kif jien nista' niekol oġġett illi huwa bla valur u nippretendi li ħajjejni? Eżempju hawn minn daw issa qabdet moda, prodotti ta' 0 calories, ma fih xejn ġo fih, kif jista' jtik l-enerġija? L-unika oġġett, jekk nistgħu ngħidulu hekk, illi fih 0 calories, imma jtik il-ħajja huwa l-ilma. Għax 70% ta' ġismek, Louise, huwa ilma. Mela kien tinaqaslek, għandek bżonn mill-ewwel tirreplejsja.
Il-bqija, kwalunkwe oġġett bla valur, mu ħajtik lebda valur f'ħajtek, mu ħajtik lebda enerġija. Imma, li ħatitma lil moħħok, li ħatajt lilek innifsek, ħajħol u ħajorbot. U jiena ħanappella hekk biex nagħti ftit passi żgħar. Mela l-ewwel qabel kollox, la inti qed tinduna, la hemm tħoss il-bżonn li għandha ssir bidla, inti jgħid isma' jiena mhux ħanibqa' naħsibha. Jiena illum ħanieħu azzjoni. Kif se nieħu azzjoni? Illi pereżempju, jekk għandi bżonn ħanagħmel telefonata u nagħmel appuntament. Jew inkella ħaniftiehem ma' sħabi nibdew nilagħbu naqra futbol għall-irġiel li qed jarawna. Ħaniftehmu ta' triq u morru mixja. Bdejt minn x'imkien. U dawk l-aħjar niżżilthom fil-kalendarju. Illi jisma' dak il-ħin taqgħodux tqabluni inwassalkom l-emmulaw u nitla' fuq il-bejt nonxor u nagħmel, dak il-ħin huwa ħin għall-exercise. Bħal m'hemm ħin ieħor biex inwassal tfal il-privat, bħal hemm ħin ieħor biex insajjar u biex ngħaddi, hemm il-ħin tal-exercise. Għax jekk tajt tibgħat ikolli ħin nagħmlu ma tagħmlu qatt. U l-problemi jibqgħu Tiddaħlu parti mir-rutina tiegħek. Mhux hekk, u s-self-esteem din hija oħra, Luis. Jekk jiena ngħid jiena ħa nagħmel xi ħaġa, imma mbagħad ma nagħmilix, dak li jgħidulu self-esteem, il-konfidenza anzi, self-confidence fija nnifsi, hija majnata. Għax jiena qed ħanamel oġġett u ma żammejx kelmti. Mela kif nista' nieħu lili nnifsi bis-serjetà? Allura l-konfidenza fija nnifsi ħatonqos ukoll. Dak huwa wkoll ikel għall-moħħ. Semmejna l-moħħ, meta inti tippjana li tagħmel xi ħaġa jew tajt illum jien millum se nibda mmur nimxi kif għadt inti. U ma tagħmilix, kemm se taffettwak l-għada psikoloġikament f'moħħok? Normalment mill-ewwel taffettwak, speċjalment jekk tkun u ngħidlek prosit li qatt drawwa tajt isma' jiena ħammur illum mort, għada mort, il-pitpitada x'fallejta għal xejn ħadħossok guilty. U dak hu gosbieħ. Għax imbagħad hemm tip ta' guilt ieħor dan ukoll huwa frott il-moħħ Luis. Hemm min jgħidlek jiena għandi din il-vizzju misħud ma nistax naqtaw illi jkolli pereżempju ħafna ikel quddiem iniklu kollu u wara nħossni guilty. Dak huwa tard wisq sfortunatament, tgħidli mhux aħjarek milli dak li jkun għali għada nerġa' nagħmilha naqblu. Imma inti trid tħossok guilty fil-ħin opportun, fl-ima sens. Mela pereżempju, ħanġib eżempju banali, ejna qed nikol donut. Jekk jena noqgħod ngħid ħalluni bi kwieti għall-irwieħ wara ġurnata stressanti. Qed nikkalma nirrilassa. Mela l-moħħok inti qed titimaw il-ħsieb. Illi b'dik id-donut qed isib is-serħan, qed isib il-kuntentizza. Mela mhux ovvja illi jekk l-għada ħarġa nkun stressjat ħanerġa' naqgħaliha. Moħħok qed ngħidu r-raġunament tiegħek innifsek. Qed tirraġuna kif qed taħsibha. Jekk waqt li qed tikolha, nifhem li għandha toma tajba, ħadd mu qed jgħid li għandha toma ħażina. Imma jekk waqt li qed tikolha qed tgħid ja imma jiena b'dix qed niekolaw. Di ħadd ħaxxinni, di ħadd qabadni iktar nervi, di wara ħanħossni guilty, di wara bla ħanħossni minfuħa, bloated, għax dat sokkor kollu dal-ġem, ma nafx jagħmlulu fid-donut ma jaqbilx miegħi. Jien x'jien niekolaw. Mela inti qed titma' lil moħħok il-ħsieb illi jisma' dak li qed niekol huwa ta' dannu għalija. Mela mbagħad ħad tkun ħafna iktar faċli illi l-għada u l-pitada għal dik id-donut ma mmurx. Fl-istess ħin, jekk jien ngħid dax dan nismagħhom ta' kuljum. Isni moza nikol il-ħaxix. Ekk inti toqgħod qabbel ilek innifsek ma' moza għax qed tikol il-ħaxix. Il-hom li vitamini u minerali, inti l-għada probabbilment mhux ħaderġa' tieklu. Imma jekk tajt ara, qed nikol dalba u l-ħaxix pereżempju nagħmillu jew xi naqra ġobon, jew xi naqra ton ta' żejt, jew xi biċċa laħam xi tiġieġa, u ngħid kemm qed inħossni tajba, l-istonku għadu frisk, naf li qed ngħin ruħi biex innaqqas ix-xaħam u biex nittonja. Int ħad tibqa' tagħmlu normalment. Matteus nirringrazzjak ħafna, interessanti, minn għada se nibda nagħmel mixja kuljum. Skużi tinsib il-ħin. Daħħala fil-kalendarju. Irrid tinsib il-ħin. Ismani, case in point. Tittaqbod tajt dan il-ħin għall-exercise. Tax par il-ħantik, ma nafx kif ħajatijak personali. Mimlija. Mimlija. L-aħjar l-ewwel ħaġa fil-ħodu. Qabel ma jibda l-ġen tal-mobile u ta' ma nafxiex. Matteus, grazzi niltaqgħu nhar il-ħadd.